Il-Kummissjoni Ewropea qalet li l-budget imressaq mill-Gvern Malti għas-sena d-dieħla u applawzibbli. Qalet li l-pjan tal-budget huwa konformi fil-wisa mar-regoli tal-Unjoni Ewropea. Five countries, namely Estonia, Ireland, Cyprus, Malta and Slovakia, have submitted draft budgets which we think, generally speaking, are in compliance. Fil-bidu taċ-ċiklu ta' 12-il xahar ta' governanza ekonomika u fiskali, magħruf bħala s-semestru Ewropew għall-2018, il-Kummissjoni tat l-approvazzjoni li l-Gvern Malti u 10 pajjiżi oħra fiż-żona euro. Iżda wisset li l-ħames pajjiżi li l-budgets li preżentaw f'Ottubru huma friski li ma jilħux il-miri tal-patt ta' tkabbiru stabilità, li fiha tar-regoli maħsuba biex jiżguraw li l-pajjiżi jkollhom finanzi pubbliċi sodi kemm fil-livell tad-dejn u kif ukoll tad-deficit. Fost il-pajjiżi li ġew imwissija possibilità ta' nuqqas ta' konformità hemm Franza u Spanja li jinsabu fil-proċedura ta' żbilanċ eċċessiv. Dwar l-Italja, l-Kummissjoni qalet li tinsab imħasba dwar id-dejnoli tal-pajjiż. Fl-osservazzjonijiet tagħha dwar Malta, il-Kummissjoni qalet li l-pożizzjoni tal-investiment internazzjonali f'pajjiżna huwa pożittiv ħafna. Innotat ukoll li meta mqabbel mal-prodott domestiku gross, id-dejn tal-Gvern baqa' nieżel u llum jinsab taħt is-60%. Qalet li l-ambjent ekonomiku b'saħħtu flimkien ma' qatt ta' miżuri waslu għal hawnhekk mill-ġdid fis-suq tal-proprjetà. Il-Kummissjoni tkellmet ukoll dwar is-suq tax-xogħol f'pajjiżna. Qalet li tkabbir b'saħħtu fis-suq tax-xogħol kompla jiġi akkumpanjat minn tnaqqis fil-qatt. Qalet li b'mod ġenerali s-sitwazzjoni ekonomika f'Malta turid dinamiżmu b'saħħtu fil-kont finanzjarju tal-Gvern u għalhekk il-Kummissjoni qalet li ma tarax li għandha l-fejn tanalizza aktar fid-dettall il-pjan budġetarju ta' Malta.